Għax kemm fi tajjeb u kemm fl-imrar, inti dejjem urejt ma biċċar. L-aħħar stek fuqna f'kull waqt żammejt fuq dan il-poplu li dejjem ħabbejt. Wuhan is like a ghost town right now. Italy is a nation on high alert. L-autoritajiet Maltin qed jittrattaw l-ewwel każ ta' coronavirus. Yesterday, two Italians were the first Europeans to die. All the elderly people over 65 and people below that age. Min qatt kien jistenna li se ngħaddu minn dak li esperjenzajna f'dawn l-aħħar sentejn. Min qatt seta' jimmaġina kif ħajjitna se qed tinbidel ta' taħt fuq minħabba l-pandemija. Pajjiżna bħal komplement tad-dinja. Għax momenti ta' inċertezza, biża, ktieħ il-qalb, dlam. Dak ix-xaq ta' dawl der il-bogħod, kważi tlifna kull tama. Imma dik ix-xrara li kienet għadha tnemnem ma ntfit qatt. Perseveranza, determinazzjoni, sagrifiċċju, għax intu patruna tagħna l-ispirazzjoni. Il-każin tal-għama huwa tagħna l-passjoni. Il-ħidma ma waqfitx, anqas fl-ar momenti. Il-qalb tal-membri hija wiss akbar minn kull saram, minn kull awġ. Dik ix-xrara tnemnem kompli tikber, u f'dawn l-aħħar sentejn sar dak kollu possibbli bil-limitazzjonijiet fis-seħħ biex il-familja tagħna tibqa maquda, tibqa attiva. Iżda bħal kull familja jiġi dak li ma tkunx trid, dak li ma tkunx qed tistenna. Bħal kull familja jiġu nieqsa membri fih dak. F'Marzu 2021, is-soċjetà tagħna tilfet part integrali minna. Bandist tal-post, membru tal-kumitat, benefattur kbir, eżempju, ispirazzjoni, ġentlom, pilastru, is-sorrentni sultana. Bniedem rispettat minn kulħadd li taħajtu kollha għal din is-soċjetà. Id-dedikazzjoni u l-imħabba li kellu għal tal-għama kienet bla tarf. Il-ħidma tiegħu f'kull qasam fil-każin inkalkulabbli. L-umiltà tiegħu eżemplari. Ninu, nibqgħu grati lejk għal patrimonju uniku li ħallejt warajk. Ma ninsewk qatt. Iżda bħal kull familja, membri oħra jingħaqdu jiffurmaw parti minna. Is-sena li għaddiet, il-qajna fostna President ġdid, is-sorrent Nigat. Bis-saħħa tiegħu u tal-kumitat ħabriki, din is-soċjetà kompli tibni fuq it-tajjeb li għamlet matul dawn l-aħħar snin. Biex li rwiefha nkontriha bidlithom f'ziffa ħelwa li mexxietna lejn is-sena 2022. Fiduċja u motivazzjoni. Sabiex tal-għama, neġġu nsebħu l-festa l-injana, kif aħna biss nafu namlu. Bidlet ħafna użan żied il-pandemija, però nistgħu b'ċertu burija. Li ċertu drawwiet ma jinbidlux, għax bil-kirkara bħal tal-għam ma tagħmlux.
tistax tixtri. Dak titwled bih. Soddisfazzjon għax frott idejna, għax kull meta żanżanna lil Malta aħna baxxejna. Kapaċità, bżulija u serjetà. Dan kollu monija dis-soċjetà. Sabiex il-prodott finali jixed biċċar il-kwalità. Pittura, disinji, sfumar u rħamar, ġob il-għin għara fiqta raħja. U tafux, da mux aħna d-nejlu, ejsa, għadu xura, l-minja fe, għadu s-laqsu. Ozbejħa Elena b'dak is-salib li qatt ma bżajt iġġorr. Aħna nżommuh bħala eżempju, bħala xempju tal-ommijiet. Osan tal-lejna aħna gburin bi b'ħabba tagħna jani qatt ma nexduk f'qalbna nżommuk. Viva Santa Elena! Viva l-ewwel banda Karkariża!